Interessanti ħafna l-Vanġelu tal-lum. Kienet id-dedikazzjoni tat-tempju jgħidilna San Ġwan u kienet ix-xitwa. X'kienet din l-okkażjoni ta' dedikazzjoni tat-tempju? Kienet festa, waħda mill-festi kbar tal-Lowt. Ir-rabbini iżommuha bħala t-tieni festa wara l-festa tal-Erejjex, wara l-festa tas-Sukkott. Il-festa tal-Erejjex kienet issir fil-bidu tas-sajf, waqt li din propju issir fix-xitwa fil-25 tax-xahar ta' Każlew, jew inkella bejn wieħed u ieħor qrib il-Milittana. X-xahar ta' Każlew huwa x-xahar ta' Diċembru. U x'kienu jfakru l-Lowt permezz ta' din il-festa? Permezz ta' din il-festa kienu jfakru meta fis-sena 164 qabel Kristu Ġuda l-Makkabew kien reġa' rebaħ it-Tempju ta' Ġerusalemm. X'kien ġara? Iktar qabel, madwar 10 snin qabel, Antioku Erba, li kien wieħed mid-dixxendenti ta' Alessandru l-Kbir, mis-Sirja daħal fl-art ta' Iżrael u x'għamel? Ħakima lill-art ta' Iżrael u prova idawwara f'reliġjon tal-Griegi, idawwara bil-mentalità ellenista. U allura x'għamel? It-Tempju ta' Ġerusalemm għamlu tempju lill-Alla Zeus, li huwa l-Alla l-kbir fost il-ħafna allat tal-Griegi. U jgħidilna l-ktib tal-Makkabej għamel xi ħaġa tas-sew kera li tissejjaħ fl-Iskrittura l-iktar ħaġa mistkerħa, abominju, għaliex saret offerta fuq l-artal illi s-soltu fuqu is-saċerdoti joffru s-sagrifiċċju lill-Alla lil Jahwe, saret offerta kbira lil dan Alla Zeus, Alla tal-Griegi. X'ġara l-ewwel kien hemm wieħed Asmonew, wieħed mir-razza tal-Asmonej jismu Mattatija, illi beda bil-mod ixerret il-mentalità mill-ġdid Ġudajka, l-mentalità tal-Lowt. B'tali mod illi bil-mod dan Ġuda il-Makkabew irnexxielu permezz ta' armata li kienet magħmula minn nies li ma kinux kapaċi, irnexxielu jirbaħ mill-ġdid lit-tempju u jerġa' jikkonsagrah propju fil-25 tax-xahar ta' Każlew jew ix-xahar ta' Kislew kif isejħulu l-Lowt bejn wieħed u ħarqlib il-Milittana. U f'din il-festa x'kienu jagħmlu l-Lowt? Kienu jixelu mixela kbira. Kienu jixelu l-lampadarji l-kbar illi kienu karatteristika tal-festa tas-Sukkott, tal-festa tal-Erejjex. U allura l-Lowt permezz ta' din il-festa reġgħu ikkonsagraw lil dan it-tempju lill-Alla, reġgħu daħlu il-mentalità ta' reliġjon Ġudajka fl-art ta' Iżrael. Il-Griegi Antioku kien għamel saħansitra ġinnażju. Parti mit-tempju kien bidilha f'post fejn isir il-ġlied, fejn iż-żgħażagħ Lowtu Griegi jittrenjaw flimkien biex ikabru s-saħħa tagħhom u jkunu dimostrazzjoni wirja tal-potenza tal-ġisem kif jarawh, kif jimmaġinawh il-Griegi. Nistgħu ngħidu li aħna llum fis-seklu 21 qegħdin nerġgħu xi ftit ngħixu din il-mentalità, qegħdin nerġgħu xi ftit u xekk il-kultura tar-reliġjon, il-kultura tal-fidi qiegħda kull ma jmur timmaterjalizza tissekolarizza ruħha. U forsi aħna wkoll għandna bżonn ta' rikonsagrazzjoni tat-tempju, li nerġgħu nikkonsagraw mill-ġdid it-tempju. Bir-riskju però illi ġarbu l-istess Lowt. Għaliex? Għax meta kkonsagraw it-tempju mill-ġdid ta' Ġerusalemm x'għamel Ġuda? Issegregah iktar, għatow iktar it-tempju min-nies, għamlu iktar xi ħaġa għalija weħda. Fejn qabel fil-qaddis tal-qaddisejn kien jidħol iktar minn darba fis-sena is-saċerdot, issa minn Ġuda l-Makkabew il-qudiem beda jidħol biss darba f'sena. Issa sintendi kienet reazzjoni naturali ħafna, normali ħafna, u xekk għal dak l-abominju li kien sar, għal dik id-diżordni kbira li kienu għamlu l-Griegi fit-Tempju ta' Ġerusalemm. U dan hu r-riskju wkoll tagħna, ir-riskju li Ġesu fil-Vanġelu tal-lum iħabbar u jxandar u jgħallem kontra tiegħu. Għaliex għax it-Tempju ta' Ġerusalemm kien iva preżenza ta' Alla, kien iva d-dar tal-poplu, imma l-poplu kien maqtuħ għal kollox minn Alla. Alla kien maqful fil-qaddis tal-qaddisejn,
Alla kien maqful f'dan l-armadju il-ġewanet fil-kamra ta' ġewanet tat-tempju u n-nies il-poplu maqtuħ għalih. Huwa riskju illi nistgħu nġarbu aħna wkoll illum. Huwa riskju kbir illi l-Knisja li l-fidi tagħna tista' ġarrab meta nistgħu nimmaġinaw b'mod żbaljat illi l-fidi hi magħmula l-ftit nies, illi Alla mhux ta' kulħadd, illi Alla hu tagħna biss, illi Alla hu ta' dawk illi m'għandhomx jagħmlu, illi Alla lil bniedem tal-lum ma jgħidlu xejn. U allura x'jiġri? Jiġri bil-maqlub ta' dak li kien ġara fi żmien Epifanju. X'għamlu l-Lut? Eżaltaw u reġgħu eżaltaw it-Tempju tal-Ġebel. Għaliex? Għax dik hija d-dar ta' Alla u kważi mhix iktar id-dar tan-nies, mhix iktar id-dar tal-poplu. Għatu għal kollox lil Alla mill-poplu. Imma Ġesu huwa l-Messija, Ġesu huwa Alla f'nofsna, huwa Alla magħmul bniedem. Ġesu huwa t-Tempju l-ġdid, id-dar il-ġdida ta' Alla, id-dar il-ġdida tal-bniedem. U jixtieq Ġesu li aħna wkoll ħutu inkunu din id-dar il-ġdida fejn jammar Alla imma wkoll fejn jammar bil-ħila kollha tiegħu, fil-milja kollha tiegħu il-bniedem. U jistaqsuh lil Ġesu, kemm ħaddum taqlalna qalbna, ejdilna jekk intix il-Messija jew le. Ejdilna jekk intix id-dar ta' Alla u d-dar tal-bniedem. Ejdilna jekk intix Alla magħmul bniedem f'nofsna. U Ġesu ma jirrispondix direttament, imma jirrispondi b'mod indirett, jirrispondi għalik. U jgħidilhom lil-Lut, jgħid lilna, in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U Ġesu jagħmel sintesi u x'hekk bejn id-desakralizzazzjoni tal-Griegi u s-sakralizzazzjoni eżaġerata illi jagħmlu l-Lut tat-Tempju. Jagħmel is-sintesi Ġesu. U t-Tempju jerġa' jieħu l-identità vera tiegħu. U x'inhi din is-sintesi? X'iridu ngħidu? Meta Ġesu qal in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Kif int inkunu tempju ta' Alla? Kif int inkunu tempju tal-bniedem fil-milja tiegħu? Kif? Bliema mod? Bliema mod int tkun bniedem sħiħ. Bliema mod Alla jammar fik fil-milja tiegħu. Bliema mod Alla jista' jinkarna fik. Alla jista' jieħu l-laħam fik. Tgħidli fija, iwa fik. Intu koll Messija, intu koll midluk ma' saħ mill-ludi, intu koll midluk biż-żejt tal-grisma, biż-żejt tal-mamudija, intu koll Messija, intu koll preżenza ta' Alla, intu koll preżenza tal-bniedem. Imma kif se ngħixu għadejn? Għalilna Ġesu fil-Vanġelu, in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Kemm nisimgħu leħnu? Kemm nisma' l-kelma ta' Alla? U hekk int issir tempju, jien insir tempju, mhux biss ta' Alla, imma anki tal-umanità. U jkompli Ġesu, in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom. Lil min jaraf Ġesu? X'jiġifieri taraf? Taraf ifisser fil-kliem l-Iskrittura tidħol f'intimità kbira ma' xi ħadd. Lil min jaraf Ġesu? Jaraf lilna meta nisimgħu l-kelma tiegħu. Meta dik il-kelma li nisimgħu hawnhekk minn fuq l-ambone, fil-Knisja, jew fid-dar tagħna, jew fil-laqgħa li fiha mmorru nisimgħu din il-kelma, nippruvaw nixtarruha, nippruvaw nħalluha tinżel mhux biss fil-widnejn tagħna, imma fil-moħħ tagħna, fil-qalb tagħna. Nippruvaw nħalluha toħroġ fl-għażliet tagħna, fid-deċiżjonijiet tagħna. U b'dak il-mod aħna nsiru intimi mal-persuna ta' Ġesu. U jaraf lilna u aħna narfu lilu. U kif ikompli Ġesu? In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Is-sintesi tal-Knisja. Aħna li nisimgħu l-kelma ta' Ġesu, li nidħlu f'relazzjoni intima miegħu u li allura nistgħu nissejħu tassew dix-xibli tiegħu. Veri dix-xibli tiegħu. Nies li jimxu wara li mallem tagħhom. U jkompli Ġesu u jiena nagħtihom il-ħajja. U l-ħajja fil-milja tagħha. Il-ħajja mhux biss umana. Min jimxi wara Ġesu huwa bniedem tassew, huwa bniedem ta' veru. Imma mhux biss min jimxi wara Ġesu għandu l-Ispirtu ta' Alla fih. Huwa tempju ta' Alla kif qalilna San Pawl.
U imbagħad allura nistgħu nagħtu s-sinifikat ta' veru lil dan it-tempju tal-ġebel. Għax min jagħtilu t-tifsira lil ġebel? Min jiddesakrah lil ġebel? Min ma jħallihx iktar qaddejs il-ġebel? Jew min iqisu bħala id-dar vera ta' Alla u d-dar vera tal-bniedem? Min? Jekk mhux jien, jekk mhux int. Jekk mhux il-moħħ il-qalb tagħna, jekk mhux il-mod ta' kif nirraġunaw, jekk mhux il-mod ta' kif inkunu dixxipli ta' Ġesu. Allura il-festa tagħna, l-festa tal-Knisja tagħkom, hija l-festa ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew niġġeddu propju f'dan l-ispirtu ta' smieħ tal-kelma. Ejjew nixxenqu għas smieħ tal-kelma. Ser nibdew jekk Alla jrid issa bil-mod is-sena pastorali. Jalla kull dixxieplu jista' jgħid tassew dak li qal Ġesu għan-naġġ tiegħu. In-naġġ tiegħi jisimgħu leħni, jisimgħu l-kelma tiegħi. Mhux qiegħed ngħidha jien dejn, jew xi ħadd mis-saċerdoti tagħkom. Imma jgħidha Ġesu. Jekk aħna rridu nkunu naġġ tiegħu u rridu nisimgħu leħnu, m'hemmx mod ieħor kif tkun naġa ta' Ġesu, kif tkun Kristjan, tisma' leħn. U jarafna, u aħna narfu lilu, nidħlu f'intimità miegħu. U mhux biss, nimxu warajh, inkunu veri dixxipli tiegħu. U ħadd minna ma jintilef, anzi, ikollna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra.